Il-Prim Ministru Roberta Bela ħareġ u bla riservi għal Ministru Owen Bonnici u għażel li sfida lis-soċjetà ċivili li qed titlob għal responsabilità politika mill-Ministru tal-Edukazzjoni. Dan wara li l-qorti ddikjarat li meta kien Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici kien jimpika kull darba li jordna tneħħija tal-fjuri u l-affarijiet l-oħrajn minn fuq il-mafkar iddedikat lil Defni Caruana Galizia fuq il-monument tal-assedju. Il-qorti qalet li bemilu Owen Bonnici abbuża mill-poter u kiser id-dritt tal-espressjoni meta kien qed jinħeba wara dik li sejħet bħala skuża biex jiġġustifika l-ordnijiet li kien qed jagħti lil ħaddiema tal-indafa pubblika. Wara dawn l-aħħar żviluppi, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija appella lill-Prim Ministru biex jieħu l-passi meħtieġa. L-istess għamlet ukoll is-soċjetà ċivili. Iżda faċċjat bid-domandi minn Net News, Roberta Bela wera biċċar li lest jisfida l-appelli tal-Oppożizzjoni u tas-soċjetà ċivili meta ddikjara li minkejja d-deċiżjoni tal-qorti kontra Owen Bonnici ma jarax loħ ta' riżenja jew tkeċċija. Din id-darba għandek il-kritika tas-soċjetà ċivili, mhux se titkasa? Ma naqbilx li hija kwistjoni ta' riżenja tal-Ministru Owen Bonnici. Mistoqsi minn aktar ġurnalisti biex jispjega għaliex qed jappoġġja taqstant lill-Ministru Bonnici, il-Ministru qal li jrid jara ċirkostanzi kollha li referita lihom il-qorti fis-sentenza. U hawn qabela ipprova jnaqqas is-saħħa taċ-ċanfira qawwija u ċara tal-qorti fil-konfront tal-Ministru tal-Edukazzjoni billi irrefera għad-deċiżjoni tal-qorti bħala nuqqas taqbil. Ma jfissirx għax il-qorti ma taqbilx ma' deċiżjoni li jkun Ministru dik awtomatikament jew għandha twassal għal riżenja. Fil-verità din ma kienx nuqqas taqbil mad-deċiżjoni tal-Ministru Owen Bonnici iżda ċanfira għall-atteġġament u l-azzjonijiet meqjusa mill-Oppożizzjoni u mis-soċjetà ċivili bħala inaċċettabbli għax instigaw aktar firda u mibeda.